Tmiem il-ġimgħa ċitanti għal One News, hekk kif il-ħadd filgħodu jitnieda in-news portal one.com.mt. News portal li se jkun aġġornat 24 siegħa kuljum b'dak li l-Kamra tal-Aħbarijiet ta' One tkun qed taħdem fuqu. Janice Bartolo li se tkun qed tikkoordina dan il-proġett fissret kif b'one.com.mt se jkun qed jimtela vojt kbir. Dan ser ikun il-vuċi tagħna online fih tistgħu issibu l-istejjer esklusivi li jkollna, dettalji li jkollna, kollox f'post wieħed. Fejn qabel konna mmorru konferenza tal-aħbarijiet u min isegwina kien ikollu jistenna sal-bulettin tas-7:30 ta' filgħaxija jew inkella l-aġġornamenti tar-radju għalkemm dawn xorta se jibqgħu mezzi importanti ħafna, issa wieħed jista' isibhom b'mod immedjat fuq one.com.mt. L-ewwel stejjer esklusivi fuq one.com.mt huma mistennija għal ħadd filgħodu meta s-sit one.com.mt jieħu id-dera ta' News Portal. Iżda x'se nkunu qed nistennew? Se nistennew minn kollox, mhux biss politika, manka attwalità, ġrajiet kurrenti, għalhekk importanti li min isegwu jkunu l-protagonist. Tistgħu pereżempju tħallu kummenti fuq l-istejjer tagħna. Tistgħu tibatu l-istejjer intom u tistgħu wkoll issegwu il-Facebook tagħna fejn ser inkunu qegħdin naġġornaw ukoll. Iżda din mhux l-uniku attività għal ġurnalisti ta' One News fit tmiem il-ġimgħa. Brabta mal-attivitajiet tal-ewwel ta' Mejju se jkun qed jixxandar programm speċjali mill-10 ta' filgħodu l qudiem, filwaqt li l-ġurnal Kulħadd se joħroġ edizzjoni speċjali.